Bikini llum huwa sinonimu mas-sajf, bajjiet u turiżmu. Iżda aktar minn 60 sen ilu tfajla Angliża li bsal bikini fuq il-bajja ta' St. George spiċċat arrestatom resqa l-qorti għax żewġ pulizija qabduha tixxemmex bil-bikini u ħassu li kienet libsa b'mod indiċenti. 3 ġimgħat wara, Adams tresqet il-qorti mixlija b'indiċenza. Il-qorti ma kienx sabita ħatja. Kien żmien meta l-bikini kien għadu jitqies bħala lbiss provokattiv. Malta kienet qiegħda tfittex anka libertà ekonomika u waħda mill-affarijiet li kienet treġi tistabbilixxi l-ekonomija ta' Malta kien it-turiżmu. Meta Christine Adams kienet arrestata għaliex kienet libsa il-bikini u din fil-1964 bdew il-mistoqsijiet. Mistoqsijiet kbar li ġew diskussi anka fil-gabinett mill-Prim Ministru u l-Ministri. Kien hemm preokkupazzjoni kbira kemm tal-Kummissarju tal-Pulizija u anka tal-Arċisqof ta' Malta. Il-qorti eventwalment illiberata mill-akkuża. Madankollu, il-qorti wissiet li d-deċiżjoni ma kienx tfisser li t-turisti u l-barranin setgħu jinjoraw il-livelli ta' deċenza mistennija f'Malta. F'dawk is-snin, l-ilbiss kien jitqies bħala riflessjoni diretta tal-valuri u responsabilità ta' persuni. Din ma ntoġbitx minħat kemm mill-Kummissarju tal-Pulizija u kemm anka mill-Tourist Board u mill-nies li kienu mdaħlin fit-turiżmu. Din il-mentalità tant kienet qawwija li fl-1969 l-Arċisqof ta' dak iż-żmien Michiel Gonzi saħansitra suġġerixxa li titwaqqaf sezzjoni speċjali tal-Pulizija biex tissorvelja kif kienu jilbsu n-nies fil-pubbliku. Ovvjament aħna l-kultura kattolika kienet li kemm jista' jkun tostor lil mara u l-moralità kienet importanti ħafna. Nies tal-età tiegħi żgur li jiftakru li fil-Knisja ma kontx tidħol laqqas b'komma qasira, meta ma kienx ikollok ġakkettina x'tilbes, kien ikollhom dawk li jgħidulhom monkeys, ġifieri tilbishom minnaw sal-komma biex inti tatti anka n-naħa tisfel tal-id. Bħala nisa kienu għadhom jitattew anka bil-velu meta jidħlu l-Knisja. Aktar minn 60 sena wara, il-bikini madux kwistjoni ta' kontroversja fuq il-bajjiet. Iżda d-dibattitu dwar l-ilbiss fil-pubbliku għadu jqanqal kontroversi l-aktar meta persuni jidru jimxu fi triq b'malji skullati żejjed jew irġiel sidrhom barra.